Il-ġimgħa wara nofsinhar ngħata bidu għall-erbatax l-edizzjoni tal-Maratona tar-roti fil-Liceo tas-Subien kulleġġ ta' San George Preka tal-Hamrun. Permezz ta' din il-Maratona ser jinġabru fondi biex tissokta tkomplija ta' ristrutturar fid-djar tal-Orsolini. Ftit sigħat biss qabel il-ftuħ uffiċjali ta' din il-Maratona, il-parteċipanti nġabru quddiem il-Berġa ta' Kastilja fejn kienu milquha mill-Prim Ministru Joseph Muscat. U awgura liċ-ċiklisti suċċess f'din il-Maratona. Hija inizjattiva tajba ħafna li tagħmel l-iskola tagħkom ta' kull sena, nagħmlilkom kuraġġ, aqtfu għax tridu taqtfu ferm iktar issa, ħalli din mhix tiġri imma mhux ma ħajjiġi l-ewwel. Din hija l-koll flimkien għalan verament tajjeb. Għandkom l-appoġġ kollu tiegħi bris id-dar tal-Ursolini u tfal tagħha. Proset u well done. Il-Prim Ministru ngħata flok ta' din l-attività bħala tifkira. Il-Maratona ser iddum għaddejja 3 ijiem bla waqfien sad-9 ta' filgħaxija ta' nhar il-Ħadd. Il-poplu Malti u Awċi huwa mistieden jattendi biħ-ċaru u jipparteċipa fid-diversi attivitajiet li se jiġu organizzati għall-familja kollha.